ġin ġiżar sabiħ u ġdid, aħjar mill-li kien hemm, u għatfall għaw il-lob, għaw kollox. Għaw l-safar u hekk. The kids enjoy it and yeah, it's very well done. Sabiħa immens, imma nadifa u a very relaxing place. Palasini li vera sabiħa, speċjalment il-fjuri u xi sapol pajjiż iktar. Sabiħ ħafna, però li jekk injoqos ħaġa. Outdoor gym. There's a place in Victoria where children and people can go a little bit around. Feda nistriħ l-ewwel darba llum hawn, qed nieħu gostaw. Sabiħ ħafna, ma bsalx la ħajġijek, veru sabiħ. Laqana ħafna. Ġi vera ġinin sabiħ u ma jistax ikun izbaħu. Għaw fej jirkilaw ruħom il-familji. Sabiħ ħafna, għaw fej tirrilassa ħafna. Tuħu pjaċir ħafna, anka tfal jiġru hawn. Passaġġ minn fejn tgħaddi huwa tajjeb ħafna għax ifhimni qabel kien kif kien imma issa għamluh tista' tgħaddi minn ġol ħamrija wkoll mill-patterns tal-injam għamluh ġifieri li tista' tgawdi iktar il-ġnien. Kont qed nilgħeb hemm f'dawk il-talbandi hemmhekk. U jiena ġejta biex nieħu b'ħafna pjaċira u mal-ħbieb moħħti. Għax kont noqgħod fiż-żerżaq.